الأحيان بتاعنا إن شاء الله. صار أبرد هذا. مشكلة عمل
Fisem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Permettu li nsellem lill-Eċċellenza tiegħu il-President tar-Repubblika, l-Sinjura Vella, l-Aziz President tal-Kamra tad-Deputati, Mr. Speaker, u l-Onorevoli Ministru Michael Farrugia, Sinjura. Imma b'mod partikolari permettuli lil Sur Lawrence Kutajjar, is-Sinjura, il-Kommissarju tal-Pulizija, il-Korp tal-Pulizija kollu. I would like to greet our friends from Germany. You are welcome, willkommen. I would also like to greet and thank members of the diplomatic corps who are with us today. Nara anke personalitajiet distinti bħal l-Attorney General u membri anke tal-Parlament. Nirringrazzjakom ħafna tal-preżenza tagħkom. Ejjew ninġabru biex nitolbu maħfra ta' dnubietna, fiduċja kbira fil-ħniena ta' Alla. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li ngħadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirijieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti rġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi jibnek ċekkel lilu nnifsu. Imla li l-fidi tiegħek ferħ qaddis u għatijena bla tmiem lil dawk li intħlist mill-jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. For our English-speaking friends, you can follow the readings from page 3 in the English side of the booklet. Ħammut kemm irrid issa li rajt wiċċek. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien tela Iżrael u kull min kellu. U mar lej Birsaba u offra sagrifiċċju lil Alla u Iżak. U Alla kellem lil Iżrael f'dera ta' bil-lejl u qallu: Ġakob, hawn jien wieġbu. U qallu Alla: jien Alla ta' missierek. La tibżax tinżel l-Eġittu, għax hemmhekk nagħmlek ġenż kbir. Jien ninżel miegħek l-Eġittu u nerġa' ntellek minn hemm.
u Giuseppe jkun li jaqlalek għajnejk. U qam Ġakob minn Birsaba u wlied Iżrael rikbu l-Ġakob missierhom u tfal tagħhom u n-nisa tagħhom fuq il-karrijiet li l-Farawn kien bat ħajrikbuh fuqhom. U qabdu l-imrieħel u l-ġid li kisbu fl-art tal-Gana u telqu lejn Eġittu. Ġakob u nislu kollu miegħu, is-subien tiegħu u bniet is-subien tiegħu li l-nislu kollu ħadu miegħu l-Eġittu. Fil-vjaġġ bat lil Ġuda qudiemu għand Giuseppe biex jurih it-triq lejn Ġosen u mar lejn l-art ta' Ġosen. Giuseppe rama l-karru u tela Ġosen jiltaqa' ma' Iżrael missieru. Malli der qudiemu intefa' fuq għonqu u baqa' manna miegħu jibki. U qal Iżrael lil Giuseppe: ħammut issa li rajt wiċċek u naf li għadek ħaj. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Is-salvazzjoni tal-ġust mill-mulej. Afda fil-mulej u għamel it-tajjeb. Ammar fl-art u tgħix b'moħħok mistrieħ. Qiegħed fil-mulej il-għaxqa tiegħek u jagħtik dak li tixtieq qalbek. Salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Fi ħsieb il-mulej il-ħajja tat-tajbin u wirthom jibqa' l dejjem. Ma jitfixklux f'sija ħażina u jiġbow fi żmien il-ġuħ. Salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Tbiegħed mill-ħażen u għamel it-tajjeb biex tibqa' tagħmmar għal dejjem. Għax il-mulej jħobb is-sewwa u ma jitlaqx li twajbin. U jħarishom għal dejjem imma wliet il-ħżiena jinqerdu. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej u l-kien tagħhom fi żmien il-għawġ. Il-mulej jgħinhom u jeħlishom mill-ħżiena. Is-salvazzjoni għax fih jistkennu. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Meta jiġi l-Ispirtu tas-sewwa imexxikom lejn is-sewwa kollu u jfakkarkom dak kollu li għedtilkom. Il-mulej ma'kom flimkien u miegħek ukoll. qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Il-glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: Ara, jiena qiegħed nibgħatkom bħal naċ qalb lil pub. Kunu mela, aqlin bħas-sriep u safjin bħal ħamim. Oqgħodu attenti mill-bnedmin għax qed jerħukom f'idejn il-qrati, jagħtukom is-swat fis-sinagogi tagħhom
itellawkom quddiem gvernaturi u slaten minħabba fija biex tagħtu xhieda quddiemhom u quddiem il-pagani. Iżda meta jerħulkom f'idejhom, tinkwetaw xruħkom kif se titkellmu jew x'se tgħidu, għax dak il-ħin stess jingħatalkom xi jkollkom tgħidu. Għax mhux intom tkunu li titkellmu, imma l-Ispirtu ta' missierkom ikun qiegħed jitkellem permezz tagħkom. L-aħwa iwasslu lil xulxin għall-mewt u l-missier lill-ibnu u l-uliet iqumu kontra l-ġenituri tagħhom biex tinqatalhom għall-mewt. U lilkom kulħadd isir jobodkom minħabba f'ismi, imma min jibqa' jżomm sħiħ sal-aħħar dan isalva. Jekk jippersegwitawkom f'belt, aħarbu f'oħra. Tassew ngħidilkom ma tkunux tortu l-bliet kollha ta' Iżrael sa ma jiġi bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Flimkien tifħir lilek Kristu. Il-kelma li juża Ġesu llum propju fil-Vanġelu ta' din il-ġurnata jista' jgħidha l-kummissarju kull meta jibgħat lil xi ħadd fuq xi missjoni partikolari. Qiegħed nibgħatkom bħal naċ qalb lill-pub. Kunu melaqlin bħal sriep u safjin bħal ħamiem. Ħafna mill-missieriet tal-Knisja rriflettew fuq dan il-kliem ta' Ġesu. L-ewwel parti hija b'xi mod deskrizzjoni tal-kondizzjoni tal-insara fost dinja li kultant hi ostili, tantu hekk li Ġesu ma jiddejjaqx jitkellem fuq il-persekuzzjoni. Il-klim tiegħu jirrifletti wkoll l-ewwel esperjenza tal-komunitajiet bikrin meta il-lealtà lejn Ġesu ġabet ukoll firda fil-familji. L-ewwel persekuzzjonijiet kienu jimponu il-konfiska tal-proprjetà kollha tal-nisrani mixli li huwa segwaċi ta' Ġesu. Allura tistgħu tifhmu kemm kien hemm inkwiet fil-familji għax kienet mod faċli biex inti takkwista ħafna wirt u ħafna ġid billi tixli il-xi ħadd li tiskopri li jkun nisrani. U għalhekk Ġesu jitkellem dwar l-aħwa li waslu l-xulxin għall-mewt, il-missier lill-ibnu, l-uliet lill-ġenituri tagħhom. Di kienet it-traġedja ta' diversi familji fl-ewwel snin tal-persekuzzjonijiet. U kien hemm ukoll ir-reba fin-nofs, mhux biss il-lealtà lejn l-allat tal-imperu. Kulħadd isir jobodkom minħabba f'ismi. Mhix xi ħaġa li tattira ħafna segwaċi din, imma Ġesu ma jaħbijiex. Anke fuqu meta kien għadu tarbija ta' 40 jum kien hemm dik il-profezija qawwija xmun isejjaħlu dawl għal ġnus glorja ta' Iżrael, imma lil-ommu jgħidilha dan qatt ikun sinjal li jmeruh. Min irid jgħix tajjeb se jsib min ifixklu. Din hija għażla li l-korp tal-Pulizija irid ikollu dejjem qudiemu. L-għażla li tissielet għall-ġustizzja u għat-tajjeb. U tkun lest li tħallas il-prezz. Ħadd mhu se jċabċaplek għax tagħmel id-dover tiegħek. Anzi jċabċbuhulek kif ngħidu bil-Malti. Ħadd mhu se josannak għax tagħmel id-dover tiegħek, imma dik tkun il-glorja tal-korp tal-Pulizija li mill-membri tiegħu mill-ewwel
rekruti li se jieħdu l-ġurament dal-waqt. Sal-kummissarju tal-Pulizija kulħadd jaħdem għas-sewwa. L-għaqal tas-srieb huwa dak li wieħed jadatta għaċ-ċirkostanzi. Wieħed mill-orif tal-Knisja Tertuljan għal jgħid is-serb x'inhu l-għaqal tiegħu. Li kull rebbija jbiddel il-qoxra u jkollu qoxra ġdida biex ikompli jgħix. Tertuljan jagħmel ukoll osservazzjoni li hemm srieb li anke jekk inti sakemm ma taqtalux rasu, serb jibqa' jgħix. U jgħid inti ħsiebek li rasek tkun f'Ġesu Kristu. Il-bqija toqgħodx tinkwieta li se jikkalunjawk, se jnaqsulek mill-ġieħ, se jgħidu kontrik. Kultant aħna jkollna inħallsu prezz għoli għaliex nagħmlu d-dover tagħna, il-kol kemm aħna. Ma l-għażla trid tkun ċara li ma tħares lejn wiċċ ħadd, li tagħmel dak li hemm bżonn tagħmel u tagħmlu b'sens kbir ta' fairness, ta' ekwità. Għaliex aħna għandna bżonn korp tal-Pulizija li jkun garanzija ta' legalità għal kulħadd. Kull ċittadin għandu dritt jippretendi li l-korp tal-Pulizija qiegħed hemm biex jiddefendih meta qiegħed fis-sewwa. U kull kriminal u min hu għandu jippretendi li l-korp tal-Pulizija se jgħin biex il-ġustizzja sseħħ u min hu il-kriminal. Għalhekk jiena nitlob u nawgura li l-korp tal-Pulizija jkompli tradizzjoni qawwija li qatt ma jħares lejn wiċċ ħadd u ma jieħu ordnijiet mingħand ħadd. Ħlief mill-kuxjenza. L-ordnijiet li ġejjin minn dawk li jafu li qegħdin bħal naċ qalb lill-pub, kultant lill-pub ikollhom riżorsi, l-kriminalità tasal qabel l-istat fir-riżorsi u l-istat irid ilaħħaq magħha. U kultant hemm bżonn ngħinu l-xulxin, is-soċjetà kollha tgħin lill-Pulizija biex issir ġustizzja għaliex il-kriminalità ħafna drabi tasal qabilna f'ċerti affarijiet. Imma aħna jekk irridu nkunu ċiviltà vera mibnija fuq is-sewwa, għandna bżonn korp tal-Pulizija li jiddefendi l-legalità mingħajr ma jħares lejn wiċċ ħadd. Ġesu ma joqgħodx jagħmel nażiżi, jgħidilna li aħna qegħdin f'daqtija. Il-Papa Franġisku meta kiteb dwar il-Quddiesija tkellem ukoll għandu silta mill-raba kapitlu jitkellem fuq it-taqtija, it-taqbida tan-nisrani biex jgħix ħajja tajba kontra l-egoizmu tiegħu innifsu, kontra il-ħażen ta' madwaru, kontra l-egoizmu ta' ħaddieħor. Ejjew nitolbu biex il-mulej ikompli jidderieġi l-korp tal-Pulizija li bħala motto għandu domine dirige nos. Mulej, id-dereġina inti, għatina inti d-direzzjoni, imma ħarisna wkoll. Il-mulej kun il-ħarsin ta'kom u jina nixtieq nitlob ukoll għal min minħabba x-xogħol tiegħu ikollu jgħaddi minn diversi traumi. Jiena meta nisma' b'omiċidji, b'sitwazzjonijiet traumatiċi, l-ewwel li naħseb ovvjament fuq il-vittma l-familjari tagħhom, imma mbagħad fil-first responders, dawk li jridu jkunu hemm u jsibu ruhom sitwazzjonijiet tassew diffiċli umanament. Affarijiet li tant huma skabrużi, tant huma traumatiċi li ma ħallux kif tkun. U għalhekk jiena nappella u naf li l-korp tal-Pulizija għal parti mit-training jipprovdi wkoll għajnuna psikoloġika umana lil nies li biex jaqdu l-pajjiż iridu jaffaċċaw ruhom b'sitwazzjonijiet umani mhux faċli, diffiċli ħafna. Jiena naħseb ukoll fil-familji tagħkom.
U nimmaġina li l-ġenituri u lietkom, rabatkom, il-maħbubin ta'kom, kultant igergru xi ftit minħabba xi shift, minħabba l-overtime. Jiena nixtieq ukoll nagħmel talba personali u partikolari għalihom. Lil dawn iż-żgħażagħ nixtieq nagħmlilkom kuraġġ. It-training ma jaqafx hawn, nawguralkom ħafna anke għall-ġurament li se tieħdu minn hawn ftit jiem oħra. Tinsewx li intom il-ġurament tagħkom hija ta' lealtà lejn ir-Repubblika, lejn il-pajjiż. Tkunu ta' ħadd, kunu għal kulħadd. Kunu ta' servizz għaċ-ċittadini kollha u għal dawk li jkunu fostna b'sens ta' lealtà u ta' onestà. I would like to greet our friends from Germany. Thank you very much for being with us in this very warm weather. I hope you enjoy your stay and you also feel welcome with your friends from Malta. U fuq kollox initlob il-barka fuq il-pajjiż tagħna biex aħna ngħixu fis-sliem kif nitolbu dejjem fl-innu Malti. Sa nqumu bil-wieqa u qabel ma noffru lil Monsignor Arġisof l-offerti tal-ħobs u l-imbit noffru it-talba tal-komunità, it-talba tagħna. Wara kull tarba nwieġbu flimkien ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna fil-mamudija inti tajtna l-ispirtu tiegħek li bih nistgħu ta' bilħaq inseħħulek missier. Immexxija minn dan l-ispirtu nitolbuk mussier tilqa' dawn it-talbiet tagħna. Għall-Knisja Universali u l-mexxejja tagħha u daw kollha li għandhom xi forma ta' tmexxija fil-Knisja biex tagħtihom l-Ispirtu Qaddiż tiegħek biex jarfu jmexxuna fit-triq tal-Evanġelu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Żejjen mulej bl-erf u tjubija tiegħek il-mexxejja kollha tagħna u għamel li jfittxu d-dawl tiegħek ħalli jarfu jaqdu dmirijietom bil-ġustizzja, bl-imħabba u bl-onestà. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-uffiċjali u l-membri kollha tal-Korp tal-Pulizija biex inti tħarrishom mill-perikli tar-ruħ u l-ġisem matul il-qadi ta' dmirijietom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-bżonnijiet tal-eżiż u l-familjari tal-Pulizija biex il-mulej jiberikom u jagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-eżiż mejtin b'mod partikolari kollegi tagħna fil-Korp tal-Pulizija u dawk li mietu waqt il-qadi ta' dmirijietom. U niftakru wkoll fl-ekspettur Elix Grek li miet il-bieraħ biex inti mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem u l-faraġġ lill-familjari ħajjin tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla ta' dejjem li tista' kollox mexxi l-emil tagħna skont ir-rida tiegħek biex fisem ibnek il-għażiż inkattru l-emejjel tajba tagħna bi Kristu Sidna. Nsegu l-innu tal-offertorju minn paġna 9.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollu. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja imqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju ta' tbattija u t-tifħir li aħna sejrin inġeddu u għamel li bil-qawwa tiegħu nissaffew biex nofrulek qalbna mimlija bl-imħabba kif toġob lilek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Iżuħar il-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xira. Sewwa u xieraq tassew mulej missier Quddies. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien nrodulek ħajr bibnek Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li biħamilt kollox, li nbattulna bħala Salvaturu feddej, mamul bniedem mill-Ispirtu Santu, u mwilet mi Marija Verġi. U għatemmi rida tiegħek u kiseb għalik poplu Quddies, u fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib biex joħolna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmina l-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-Quddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Quddies tassew int mulej inti l-għajn ta' kull Quddiesija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati għal ħofs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla għall-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodu lek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. U mit-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Tana Charles, l-Isqof Joseph Jetjenu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fuqna raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Kenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Fi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna inti fl-ismawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun il-ġitien kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, ħaffrilna d-nubietna bħalma naħfir minnu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem bidnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf tal-Alla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun imfejja.
Jekk joġobkom nistidinkom biex minn fuq il-kodba tal-Quddiesa issibu paġna 18 biex inkunu nistgħu ngħidu t-talba ta' rat il-ħajr għal bżonnijiet tal-Pulizija.
May I kindly ask our guests to find on page 18 in the English version the Thanksgiving prayer and also the police officer's prayer. And to follow us, we'll be saying it in Maltese. Kieġobkom najdu flimkien. Alla li tista' kollox, is-seta kbira u bla tarf tiegħek, iħadnu l-ħolqien kollu. Ħsieb il-pulizija kollha u daw kollha li dmirhom u li jaraw li l-liġi tkun imħarsa. Ħarishom mill-perikli tar-ruħ u l-ġisem huma u jaqdu dmirhom. Tolbok tgħinhom iżommu t-toroq u l-familji tagħna moħħhom mistrieħ bil-lejl u binar. Inħalluhom lok fi ħsiebek il-ħin kollu, għax dmirhom kultant jaf ikun perikolus. Agħtihom is-saħħa, l-għajnuna u l-ħila neċessarja fil-ħidma li jkollhom jagħmlu kuljum. Alla maħbub, ħares il dawn l-irġiel u nisa qalbina bħarsin mis-seta bla tarf tiegħek u għamel li wara li jkunu għamlu dmirhom jerġgħu jingħaqdu qawwija u sħaħ mal-eżiż tagħhom. Nitolbu. Issa li mtlejtna bajnuna kbira, nitolbuk mulej biex dejjem tatina d-doni meħtieġa għas-salvazzjoni tagħna u li qatt ma nieqfu nfaħruk bi Kristu sin. Amen. Fisem il-Kummissarju, l-Uffiċjali u l-membri tal-Korp tal-Pulizija nixtieq nirringrazzja l-Monsinjur Arċisqof li ġentilment ippresida u waslilna l-messaġġ tiegħu f'dan il-jum tal-Pulizija. Kif ukoll grazzi lill-Provinċjal tagħna l-Kabuċini kif ukoll il-saċerdoti konċelebranti kollha. Lill-Eċċellenza tiegħu il-President tar-Repubblika Dr. George Vella u s-Sinjura Vella u l-mistiednin distinti u lilkom il-koll li ġejtu tingħaqdu magħna, grazzi ħafna u apprezzajna il-preżenza tagħkom fostna. Il-mistiednin ġentilment mitluba biex isibu posthom fil-Pjazza San George biex inkunu nistgħu nassistu għal parata tal-okkażjoni. Grazzi tal-kooperazzjoni tagħkom. Whilst thanking you all for joining us for this celebration, may we kindly ask our distinguished guests that at the end of the Mass to proceed immediately to St. George's Square to be seated for the next part of these celebrations. Many thanks for your understanding and cooperation. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Ikun imbirek isem il-mulej. Min issa u għal dejjem. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Li jagħmel is-sema u l-ard. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Ollu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-din l-art ħelwa, l-om li tatna jisima, Ares olej kif dejjem intari. الصحة للخد